Il-Kummissjoni għall-Anzjani ħadmet sabiex jinħoloq iżjed għarfien dwar diversi suġġetti li joqtu lill-anzjani, filwaqt li kompla jiġi żgurat li d-drittijiet tal-anzjani jiġu applikati mid-dipartimenti, mill-aġenziji u mill-entitajiet kollha ikkonċernati. Dan kien punt li spikka fir-rapport annwali li l-Kummissarju għall-Anzjani Merivella ppreżentat lill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia. Fl-istess rapport, il-Kummissjoni għall-Anzjani stqarret ukoll li b'mod regolari tirċievi talbiet għall-għajnuna u assistenza minn anzjani u qraba. Il-Kummissjoni stqarret li rċievit ukoll numru ta' elementi u kkonfermat li kull każ ġie studjat u fejn ma kienx xogħol tal-Kummissjoni li ssolvih il-każ ġie referut għand l-awtoritajiet ikkonċernati. Matul is-sena l-oħra, il-Kummissjoni pparteċipat ukoll fi programmi televiżivi u anki fuq ir-radju bil-għan li jinħoloq iżjed għarfien dwar id-drittijiet tal-anzjani, dwar temi importanti bħal huma s-solitudni u l-abbuż fuq l-anzjani u anki dwar il-benefiċċji psikoloġiċi li jiġu minn parteċipazzjoni soċjali u minn sil ta' ħajja attiva. Il-Kummissarju għall-Anzjani Dr. Merivella spjegat li minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija, il-Kummissjoni komplet bil-ħidma tagħha li teduka u li tara li d-drittijiet tal-anzjani jiġu mħarsa. Kienet sena straordinarja, diffiċli u bla preċedent, imma minkejja dan kollu minħabba l-pandemija komplejna xorta bil-ħidma tagħna x'aħna nemmnu illi Malta għandha tkun pajjiż fejn ir-rispett għad-dinjità u drittijiet tal-anzjani għandu jkun realtà f'kull qasam tal-ħajja. Waqt il-preżentazzjoni ta' dan ir-rapport, il-Ministru Michael Farrugia qal li t-talimiet li ttieħdu matul dan il-perjodu servew biex bħalma diġà tħabbar fil-ġranet li ġejjin se jkun qed jiġi ppubblikat avviż legali b'numru ta' standards soċjali biex jiġu regolati d-djar tal-anzjani.